F'Novembru kien hawn lanqas numru ta' nies bla xogħol mill-1980 l-hawn. Fil-fatt Novembru kien ir-raba' xahar konsekuttiv li fih l-ammont ta' nies jirreġistraw kien taħt il-5,000. Dan skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juru kif ix-xahar li għadda dawk jirreġistraw għax-xogħol kienu 4,760. 1,741 inqas meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li wieħed minn kull 4 persuni qiegħda sabu impjieg biex bekk fl-aħħar 12-il xahar kull jumejn 9 persuni qiegħda sabu xogħol. Riżultat li jikkuntrasta sew mal-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti hekk kif kull jumejn persuna aktar kienet tispiċċa tirreġistra. It-tnaqqis kien mifrux iżda kien notevoli fost iż-żgħażagħ. Wara li daħlet fis-seħħ il-garanzija għaż-żgħażagħ 480 żagħżugħ ma baqax bla xogħol u dan fi żmien sena. Kien irreġistrat tnaqqis ta' 509 persuni li qed jirreġistraw għax-xogħol u għandhom 45 sena jew aktar. Din hija kategorija li l-aktar li ssiba diffiċli ssib impjieg. Hawn ta' min jgħid ukoll li kien hemm tnaqqis ta' 830 fl-ammont ta' persuni li ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal aktar minn sena u l-qatt fost dawk b'diżabilità naqas b'70 persuna jew 15%. Aħbarijiet tajba jeħduna Għawdex fit-tmiem amministrazzjoni li għaddiet kien hemm 10% aktar Għawdċini ifittxu impjieg milli hemm illum. Illum is-sitwazzjoni tagħhom inbidlet. Fi stqarrija l-Gvern qal li dan hu l-aqwa ċertifikat li Malta għandha ekonomija b'saħħitha. Fakkar li fi żmien amministrazzjoni preċedenti il-qatt kien jiżdied flok jonqos. Il-Gvern żied li permezz ta' miżuri tal-baġit il-ġlieda kontra l-qatt se tkompli biex aktar persuni jingħataw opportunità u jtejbu l-għajxien tagħhom.